Il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament innota bosta inkonsistenzi tal-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia, Fosthom li ma jmux il-Qorti biex toħroġ il-verità dwar l-akkużi gravi li għandu fuq rasu ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho. L-ewwel nett irrid nikkonstata li qed niġi mistoqsi lill-mistoqsija minn Kap tal-Oppożizzjoni li mal-ewwel ċans li kellu biex toħroġ il-verità dwar każijiet ta' ħasil ta' flus fejn huwa implikat u iddeċieda li ma jmux il-Qorti. Iddeċieda illi ikun u stess illi jirtira kawżi li kellu. Dr. Muscat fisser kif iċ-Chief of Staff tiegħu Keach Kembri se jxed f'inkjesti maġisterjali mitluba minn Simon Busuttil. Il-parir li kellu kien li la darba qed iwieġeb dawk il-mistoqsijiet quddiem inkjesta li issa mbagħad tkun magħrufa m'għandux jagħti l-istess, m'għandux jagħti tweġibiet fil-miftuħ fil-Qorti. Dak il-parir li għandu. Fuq kollox il-Prim Ministru sostna l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni komplit toħroġ fid-der meta tnejn filgħodu u rrid fiduċja f'membru tal-Ġudikatura maħtur bis-sistema ġdida fejn il-Gvern qed joqgħod fuq parir importanti li jagħti l-Kumitat apposta dwar il-ħatra tal-ġudikanti. Persuna maħtura minn dan il-Gvern u li skont xi nies min-naħa tal-Oppożizzjoni hija ngarżata mal-Gvern f'daqqa waħda saret ġustament, aċċettabbli mill-Oppożizzjoni, dalgħodu esponenti tal-Oppożizzjoni qalu li għandu fiduċja fija, kif għandhom fiduċja f'persuna fil-Qorti, naħseb għandhom fiduċja fl-appointees kollha li saru, allura toħroġ in-nuqqas ta' level-headedness fil-fehma tiegħu ta' konsistenza f'dan li għandu x'jaqsam mal-Oppożizzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.